il-Pulizija għamlu operazzjoni koordinata miftema flimkien ma' l-Interpol fejn arrestaw persuni li waħda minnhom hija suspettata li kienet il-tramite, il-middleman fil-każ tal-qtil tas-Sinjura Caruana Galizia. L-operazzjoni kienet relatata ma' ħasil ta' flus, ma' money laundering. Il-persuna li ġiet targeted wiriet l-intenzjoni wara xi ħin ta' interrogatorju mal-Pulizija illi tista' tikkollabora u li setet kellha f'idejha xi evidenza biex tikkorrabora x-xhieda li tkun qiegħda tagħti. Il-persuna permezz tal-avukati tagħha talbet illi l-ewwel tingħata maħfra presidenzjali, immunità biex ngħidu hekk, tal-każijiet kollha illi seta' qatt kellha biex imbagħad tkun tista' titkellem mal-Pulizija f'dan ir-rigward. Din it-talba ġiet akkonjizzjoni tiegħi u tkellimt mal-investigaturi u tkellimt ukoll mal-Avukat Ġenerali. Qbilna illi wieħed ma jistax jagħti a blanket immunity mingħajr ma jkun jaf żgur il-każijiet fejn setet kienet involuta din il-persuna mingħajr ma jkun hemm l-aċċertazzjoni li l-affarijiet li setet tgħid din il-persuna jistgħu jiġu kkorraborati fil-qorti. Għalhekk jien tajt mandat lill-Avukat Ġenerali u nnegozjajna flimkien mal-avukati ta' din il-persuna biex nagħmlu pass li naħseb li huwa bla preċedent. Jiġifieri dik li jien iffirmajt ittra illi permezz tagħha tajt l-assigurazzjoni illi flimkien mal-awtoritajiet kompetenti illi kemm il-darba jingħataw l-informazzjoni kollha li l-persuna jista' għandha u tagħti l-provi li jista' jkollha u dan kollu jista' jiġi kkorraborat fil-qorti jien ħankun qiegħed nirrakkomanda li tingħata lill-persuna maħfra presidenzjali ukoll suġġett illi tikkollabora fil-każijiet l-oħra illi jista' ikollha. Din l-ittra jien iffirmajta u allura il-persuna għandha assigurazzjoni li jekk tikkollabora mal-Pulizija u l-informazzjoni li tagħti u l-provi li tagħti jkunu biżżejjed biex naslu għal prosekuzzjoni tal-mandant ta' dan id-delitt din il-persuna ħadd ingħata il-maħfra presidenzjali. Din id-deċiżjoni qed noħodha waħdi. Jiġifieri din mhijiex deċiżjoni li ħadd tkun diskussa jew deċiża fil-kabinett. Jien għandi delega ġenerali mill-kabinett fuq deċiżjonijiet simili u bħal dawn u nemmen anke minħabba preċedenti oħra illi kien hemm fil-każijiet ta' maħfrit presidenzjali, nemmen li dija deċiżjoni li rrid nerfa' waħdi. Ġifieri ħanerfa' responsabilità politika waħdi biss, ma rridx nabbil il-ħadd ieħor bija. U din hija deċiżjoni li jien issa ħadd issa nappella u dan huwa punt importanti ħafna jien nappella lil mezzi tax-xandir biex nżommu l-prudenza. Il-każ mhuwiex magħluq. Fadal numru tajjim biex il-Pulizija jkun qegħdin jitkellmu ma' din il-persuna, persuna bħalissa tinsab taħt protezzjoni stretta ħafna. U għalhekk nappella l-prudenza min-naħa ta' kulħadd. Il-Gvern għamel dak il kellu jagħmel, jien diġà kif qed mill-bidunet I will leave no stone unturned fuq dan il-każ, m'hemmx kwistjoni ta' impunità u huma min huma il-mandanti jien ħanagħmel xogħli kif huwa l-ġurament tiegħi illi nagħmel f'dan ir-rigward. Noqogħdu attenti imma f'dan il-mument delikat ħafna li jekk ngħidu kelma żejda flok kelma nies nistgħu l-ewwel qed nippreġudikaw il-każ. U t-tieni nett nistgħu nagħmlu affarijiet li waslu biex il-każ ma jkunx konkluż in a successful manner. Jekk tgħiduli kemm fadlilna biex nistennew, I don't think it's a matter of months, but I don't think it's just a matter of a couple of days. It could be somewhat in between. Jien nixtieq li l-awtoritajiet u dak l-istruzzjonijiet jikkonkludu kemm jista' jkun malajr, ma jikkonkludu kemm jista' jkun malajr b'mod li jkun hemm
kas solidu ħafna u li konna l-informazzjoni kollha u kalla jrid ukoll jingħalqu każijiet oħra li huma minn dak li qaluli l-awtoritajiet kompetenti pjuttost kbar li seħħew fil-passat li jistgħu ikunu ikonna informazzjoni ġdida dwarhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.